Għal sena oħra eluf ta' persuni ħonqu l-bliet imdawrin mal-Port il-Kbir wara li jattendew biħġarhom għall-eluq tal-Festival tal-Lob tan-Nar. Is-serata tal-Port il-Kbir segwit żewġ serati oħra kbar illi ttellaw fil-ġimgħat li għaddew fix-Xara Għawdex u fil-Port ta' Marsaxlokk. Qabel beda l-ispettaklu, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi flimkien ma' chairperson għall-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija ippreżentaw it-trofej li rebbieħa għall-edizzjoni ta' din is-sena. Il-Kamra tan-Nar Amerikana Rozzi rebħet l-ewwel post filwaqt li l-Kamra tan-Nar ta' Santa Marija ta' Ħalaxaq ġiet fit-tieni post. Waqt l-ispettaklu ta' tnejn ipparteċipaw 3 kmamar tan-nar illi kienu tal-Ordes ta' San Filip u ta' San Mikil li fi 3 wirjiet differenti kellhom ħarqa ta' mijiet ta' murtali tal-kulur illi kollha kienu sinkronizzati mal-mużika. Wara dan l-ispettaklu tan-nar issoktat serata oħra ta' mużika minn diversi artisti rinomati fuq palka armata posta fuq il-baħar tal-Port il-Kbir fl-isfond tal-Iswar Majestużi tal-Bliet tal-Kottonera.